Fl-aħħar ta' dan ix-xahar se jibdew ix-xogħlijiet fuq il-proġett ta' riġenerazzjoni taċ-ċentru tal-Marsa. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, GHRC, Gino Kawki, spjega li dan il-proġett se jsir b'investiment ta' 4 miljun euro u nofs u qed iseħħ wara li l-GHRC għamlet konsultazzjoni mal-komunità tal-Marsa, il-Patrijiet Kapuċċini u entitajiet governattivi oħra. Ix-xogħlijiet se jkopru żona totali ta' 9500 metru kwadru u se jinkludu tsuntir ġdid ta' 650 metru kwadru quddiem il-Knisja Parrokjali ta' Trinità. Gino Kawki qal li se jitneħħu il-balavostri mit-tsuntir u t-taraġġ jerġa' jsir mit-tarf tar-rampa sal-Monument ta' Balbi. Spjega li se jinħolqu 3 passaġġi li jirrappreżentaw l-aspett ta' Trinità. It-taraġġ u l-art se jsir b'ġebla tal-Franka u l-Porfido, il-bankina quddiem it-taraġġ se titwessa u se tiġi pavimentata l-ewwel parti ta' triq Balbi sal-pont. Is-Sur Kawki qal li dan il-proġett jirrifletti kif kienet din iż-żona fil-passat. Tsuntir, pereżempju, ħajarġeħu l-forma li kien fil-bidu tas-seklu ieħor illi tul iż-żminijiet saru diversi interventi fuq it-tsuntir, imma bid-intervent li ħnamlu din id-darba se nkunu qegħdin nirreġenerawh imma ħajerġa' jiġi kważi kif kien meta nbena oriġinarjament mal-Knisja. L-istess komplement ta' triq is-Salib, l-elementi li kien hemm meta din it-triq kienet infetħet tawna idea għal dak li ser nkunu qegħdin nagħmlu biex nirreġeneraw din iż-żona taċ-ċentru tal-Marsa. Il-kap eżekuttiv tal-GHRC kompla jgħid li s-sistema tat-traffiku se tibqa' kif inhi llum iżda se jiżdied l-ammont ta' dawl fil-pjazza tal-Marsa waqt li mal-arbli se jiġu installati CCTV cameras. Għalli meta fl-imoddi kienet se tibda tgħaddi tramm il-Marsa kien sar tqattih ta' blat biex tiġi ffurmata triq. Żied jgħid li l-GHRC derilha li mingħajr ma tħarba xejn toħloq l-aspett ta' blat li kien hemm meta tqattat it-triq. Semma wkoll li l-proġett jinkludi li l-faċċata tal-Knisja tkun imdawla s-sena kollha. Sostna li l-pjanu li ftit iktar minn sena oħra, il-proġett ikun qed joqrob lejn tmiemu. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli qalet li r-riġenerazzjoni taċ-ċentru tal-Marsa għandha 3 tanijiet: it-tisbieħ tal-pjazza, it-tnaqqis tal-konġestjoni tat-traffiku fiż-żona ċentrali u l-ħolqien ta' spazji pubbliċi. Il-Marsa għandha potenzjal enormi imma għal żmien twil ovvjament kienet lokalità li iktar tintuża issa bħala bażi industrijali. U allura llum il-ġurnata rridu li ikonna ir-riġenerazzjoni tal-lokalità kollha kemm hi. U tellaqna ir-riġenerazzjoni propju fil-pjazza li naf li hija l-qalba tal-lokalità fejn inti għandek mhux biss l-aspett ta' funzjoni ma l-aspett komunitarju. Il-Ministru Dalli temmet tgħid li l-pass li jmiss mill-pjan tal-Gvern riġenerazzjoni tal-Marsa u r-riġenerazzjoni tan-naħa tal-Menqa, jiġifieri n-naħa li tmiss mal-Port il-Kbir. Is-Sindku tal-Marsa Luk Farrugia qal li dan il-proġett se jagħti l-ħajja lil din iż-żona u qal li dan wara li fl-aħħar snin tneħħiet il-Power Station tal-Marsa ingħalaq iċ-ċentru miftuħ u ttieħdu miżuri konkreti kontra l-kriminalità.